Mal-Partit Laburista ta' fejn qiegħed hekk kif teressa quddiem il-poplu Malti Wawċi pjan li se jwassal lill-pajjiż għal futuri sbaħ. Iddikjarat dan il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard waqt il-programm Awla f'Pembroke fejn hawnhekk innutat id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Dr. Attard qalet kif fl-ewwel sigħat tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista ħabbar bosta proposti kruċjali li se jagħmlu differenza pożittiva f'ħajja l-anzjani, iż-żgħażagħ, il-familji u anke n-negozji. Hawnhekk hija nnutat kif in-nies qed jaraw kuntrast kbir bejn iż-żewġ partiti fejn min-naħa għandek il-partit ta' Bernard Grech li huwa diviżiv u l-Partit Laburista li għandu pjan ċar u ambizzjuż għal dan il-pajjiż. Dr. Attard spjegat kif mal-Partit Laburista ta' fejn qiegħed anke għal fatt li dak li qed irassaq quddiem l-elettorat Malti għandu l-kredibilità li jwettqu. Il-President tal-Partit Laburista qalet ukoll kif il-ħaddiema u n-negozji jafu wkoll li kien gvern Laburista li f'pandemija ma waqafx jinvesti u jkun ta' sosten għalihom bosta miżuri li nieda. Fi żmien li ġej ser ikunu żminijiet importanti fejn hemm bżonn li l-pajjiż jibqa' maqut. Ejja ma nħallux din il-kampanja elettorali tifridna, ejja ma nħallux id-diskors ta' ftit nies jifridna, għax hu importanti li nibqgħu il-kol flimkien ikkonċentrati fuq l-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi. Waqt il-programm Awla ppreżentat mill Luke Dalli ħadu sehem fid-diskussjoni wkoll is-Sindku ta' Pembroke Dean Healy, il-kap eżekuttiv ta' Tech.mt Dana Farrugia, il-konsulent Mark Sant u Chris De Battista li huwa sajjiet. Dawn il-koll tkellmu kif il-proposti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista huma pożittivi u li żgur se jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' bosta. Waqt l-intervent tiegħu il-ġinekologu Mark Sant innota wkoll kif dak li qed wieħed Bernard Grech fejn jidħol l-IVF ġa qiegħed iseħħ u li kliemu qed ikun insensittiv għal bosta nies.